Wara ġimgħat sħaħ ta' disgwit u intriċċi, il-kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista qed jivvotaw fl-ewwel round tal-elezzjoni għal ħatra ta' kap ġdid flok il-kap caretaker Simon Busuttil. Il-votazzjoni bdiet fit-8 ta' dalgħodu u tagħlaq fid-9 tal-lejla fl-Istamperija f'Talpjetam u fit-8 tal-lejla fil-kwartieri li għandu l-partit fis-Sanna ta' Għawdex. Xhieda tal-firdiet u l-għanżit tal-xulxin kien il-fatt li l-4 kandidati li qed jikkontestaw marru jivvutaw dalgħodu għal rashom. Dan kontrarju għal 4 snin ilu meta dakinhar fit-tellieqa għall-kap kienu marru jivvotaw flimkien mal-kap ta' dak iż-żmien Lawrence Gonzi. Għal dan l-ewwel round hemm 1365 kunsillier eligibbli li jivvotaw. Iżda matul il-kampanja għall-kap intefa' del ikraħ fuq din l-elezzjoni. Frank Portelli, wieħed mill-kandidati ma qatx jomoda u qal li l-elezzjoni għall-kap nazzjonalista hija imbabsa. F'dan il-kuntest din il-ġimgħa tkellem ukoll Simon Merċieqa li kiteb ir-rapport tat-telfa għall-Partit Nazzjonalista fl-2013. Huwa saħaq li hemm mal-200 kunsillier li ma natax id-dritt tal-vot, bħalma ġralu Rodrik Karwana li fuq il-profil ta' Facebook tefa' dawl fuq irregolaritajiet li jistgħu jeżistu f'din it-taqtija għall-kap nazzjonalista. Intant, bħallum ġimgħa saret il-votazzjoni bikrija għal dawk il-kunsilliera li llum jinsabu indisposti. F'dik il-votazzjoni kienu diġà votaw 128 kunsillier u wara li dan il-proċess kien diġà beda, l-intriċċi ma waqfu xejn. Dan għax il-kandidati, fosthom Adrian Delija u Alex Peric Kalascione, kienu investigati minn kumitat dwar l-imġiba u l-etika dwar allegazzjonijiet serji. Delija kien investigat fuq kont bankarju f'Jersey u qlieħ li għamel mill-prostituzzjoni, filwaqt li fuq Peric Kalascione tqanqlu mistoqsijiet dwar konflitt ta' interess li dan jista' għandu minħabba li hu miżżewweġ fil-familja Pisani tal-Grupp Korintja. Filwaqt li fuq tal-aħħar il-kumitat immexxi mill-Lewis Gallia ma sab xejn, dwar Adrian Delija intqal li dan ma tax spjegazzjoni fuq aspetti mill-akkużi li saru fuqu. Fl-isfond ta' dan kollu Adrian Delija ġie kundannat mill-Partit Nazzjonalista u jumejn biss qabel l-elezzjoni intalab biex jirtira iżda huwa ma rridx jitlaq bil-kwiet. Intant fil-jum tal-votazzjoni, il-Partit Nazzjonalista iddeċida li jwaqqaf it-telefonati mill-programmi politiċi fuq l-istazzjon tiegħu Radio 101. Madankollu bħala mistieden ta' programm kien hemm Ivan Bartolo li fl-aħħar jiem iddikjara l-appoġġ tiegħu għal Alex Peric Kalascione, il-kandidat favorit tal-establishment, u saħaq fuq l-integrità li għandu jkollu l-kap il-ġdid. Biex bekk sa waqt il-votazzjoni komplit il-kampanja mimlija intriċċi u manuvri minn ġewwa l-Istamperija.